L-20 siegħa li ġejjin se jkunu sigħat ta' pressjoni kbira fil-Partit Nazzjonalista, da meta dawk ta' madwar il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia se jagħmlu l-aħħar sforz biex jipprovaw li l-elezzjoni tal-Viċi-Kapijiet ma tkunx ikkontestata. Il-ħsieb hu li Krissajt jieħu l-kariga ta' Viċi-Kap għall-affarijiet tal-Parlament u Perici Calascione ikun Viċi-Kap tal-affarijiet tal-Partit. Iżda biex isir dan hemm persuni li jridu jirtiraw il-kandidatura u oħrajn li ma jitfawiex. Sa issa Robert Arrigo webbes rasu u tefa' innomina l-Viċi-Kap għall-affarijiet tal-Partit, anke jekk Adrian Delia talbu mod ieħor. Il-kandidat għal din il-kariga min-naħa ta' Delia u Clyde Puli, iżda hemm min qed jemmen li Puli mhux se jirbaħ lil Arrigo u għalhekk ta' madwar Delia qed jikkonsidraw lil Perici Calascione. Qed jargumentaw li jekk Perici Calascione jsir Viċi-Kap jintbagħat messaġġ ta' għaqda. Iżda dan hu diffiċli ħafna x'Arrigo ma jridx iċedi anke jekk kien imwiegħed affarijiet oħra. Min-naħa l-oħra tibqa' l-pressjoni fuq David Hughes biex jirtira u jidħol minfloku Krissajt. David Hughes baqa' jiġbor in-nomini u bi sfida il-grupp ta' Krissajt tefa' nomina Edwin Vassallo li għamilha ċara li jirtirek Krissajt jitħalla jtellaq waħdu. Iżda ta' madwar Delia jemmnu l hemm iktar ċans jikkontentaw b'xi ħaġa lil David Hughes.